Nofs id-deputati tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li fil-leġislatura ta' bejn l-2008 u l-2013 ma kinux membri tal-Kabinett tħallsu bejniethom ma' €2 miljun fuq medda ta' 5 snin. Il-ġurnal illum fakkar kif 8 backbenchers nazzjonalisti kienu nħattru bħala assistenti parlamentari wara li kien beda jidher ċar li ma kinux kuntenti bit-tmexxija ta' Lorenz Gonzi. Kull wieħed mill-assistenti parlamentari ingħata b'kollox €127,000. It-8 backbenchers nazzjonalisti li kienu nħattru bħala assistenti parlamentari kienu Beppe Fenekadami, illum viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, David Agius, Robert Arrigo, Stephen Spiteri, Franco De Bono, Frederick Azzopardi, Filip Mifsud u Charlo Bonnici. Bejnietom dawn ħadu €1,000,000 fuq medda ta' 5 snin. 8 backbenchers oħra kienu nħattru bħala chairman jew ta' xi kumitat parlamentari jew ta' xi awtorità pubblika. Jispikkaw Francis Zamid Dimek li llum huwa kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Edwin Vassallo u Censu Gallia. Bejn l-2008 u l-2012 Zamid Dimek kien l-ewwel chairman tal-Kumitat jistudja l-abbozzi tal-liġijiet fejn ingħata €43,000. Kien ukoll chairman tal-Kumitat għall-Affarijiet Barranin u Ewropej minn fejn ingħata €76,000 oħra. Kollox fl-aħħar leġislatura Zamid Dimek tħallas €120,000. Edwin Vassallo kien chairman tal-Kumitat għall-Affarijiet Soċjali għal 5 snin minn fejn ingħata €110,000. Bejn l-2008 u l-2012 Censu Gallia kien qed jieħu mingħand il-Gvern salarju bħala membru parlamentari, salarju bħala deputat speaker u salarju bħala chairman tal-Kunsill tal-Industrija tal-Bini. Bħala membru parlamentari Gallia tħallas €35,000. Bħala deputat speaker tħallas €76,800. Bħala chairman tal-Kunsill tal-Industrija tal-Bini tħallas €76,000 oħra. Biex b'kollox f'5 snin dan il-backbencher nazzjonalista tħallas €188,300. Minnaħa il-backbenchers Gian Pier Farrugia, Franz Agius, Jesmond Mulliet u Jeffrey Pulicino Orlando li bejnietom fl-2008 u 2013 fi ħlasa onorarji bħala membri parlamentari u ħlas oħra bħala chairman jew ta' xi kumitat parlamentari jew ta' xi awtorità pubblika tħallsu mal-€430,000. Il-perit Joe Valzon, backbencher ieħor nazzjonalista tħallas €17,500 oħra bħala rappreżentant tal-Prim Ministru fuq il-MEPA. Fil-maġġoranza assoluta tagħhom dawn il-backbenchers nazzjonalisti kienu jirċievu wkoll €6,000 oħra fis-sena għat-telefon u l-mobile. Ma dawn iż-2 miljuni mħallsa lil backbenchers nazzjonalisti jridu jiżdiedu €1.3 miljun bħala żieda lil membri tal-aħħar kabinett nazzjonalista tawlilhom infushom bejn l-2008 u l-2012.